ħafna xogħol biex prattikament mhux se jinbidel xejn, mhux se jsir ebda underpass, mhux se ssir ebda flyover, ir-roundabout mhux se titneħħa, it-triq l-antika lejn il-Marsa se tibqa' magħluqa, ebda karreġġjata ar-roti, ħela ta' riżorsi, ir-rabja tan-nies hija evidenti. Hija din ir-reazzjoni qawwija li kien hemm fuq il-midja soċjali wara li fl-aħħar sigħat il-Gvern ħabbar il-pjan tiegħu għar-roundabout ta' Qormi li twassal lejn ħalluqa, post illi f'kull ħin tal-ġurnata ikun mifni b'konġestjoni ta' traffiku. Il-Gvern qed isejħilha organizzazzjoni aħjar għall-luqa Qormi Junction, iżda fir-realtà mhux se jinbidel kważi xejn, tant li anke n-nies innotaw dan il-fatt. B'diversi kummenti fuq Facebook jinsistu illi biex il-problema ta' traffiku f'dawn l-akwati tittaffa xi ftit hemm bżonn intervent maġġuri, bil-maġġoranza jsemmu l-ħtieġa li jsir underpass illi jgħaddi minn taħt ir-roundabout. Din l-arterja hija waħda mir-rotot prinċipali li tintuża minn eluf ta' karozzi li jkunu fi triqthom għax-xogħol, kif ukoll tfal li jitwasslu lejn l-iskola primarja li hemm fil-viċin u l-iskele sekondarji tal-ħandaq. Din tal-ħandaq hija wkoll żona fejn hemm konċentrazzjoni ta' fabbriki, negozji u garaxxijiet tax-xogħol, b'riżultati li ħafna trakkiet u vannijiet jgħaddu minn l-akwati. Intant bħalissa fiż-żona diġà bdew xogħlijiet marbutin mas-sistema ta' drenaġġ u s-sistema ta' distribuzzjoni tad-dawl. Dan ix-xogħol ilu li beda minn qabel is-sajf b'inkonvenjent enormi għar-residenti li mhux biss qed ikollhom ħabtu wiċċhom ma' toroq magħluqin iżda wkoll ma' trab u storbju f'kull ħin tal-ġurnata. Il-Gvern qed jgħid li dan ix-xogħol tal-Malta u l-Waste Serve għandu jkun lest sa qabel tibda s-sena skolastika.